Fil-Gażin Nazzjonalista ta' Birkirkara, Simon Busuttil tkellem biss dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, fejn għal darb'oħra spikkat l-attitudni negattiva u distruttiva tiegħu. Aħna kontra tagħha għax ma rridux li l-pajjiżna jipprostitwixxi ruħu. Il-Kap Nazzjonalista insista 3 darbiet li din hija kwistjoni ta' ġlieda. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista irid ikompli jiġġieled kontra din l-iskema. Fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista ser ikompli jiġġieled din l-iskema fil-Parlament. Għada, il-Partit Nazzjonalista ser ikompli il-ġlieda tiegħu kontra din l-iskema. Fl-istess żmien li l-Gvern beda taħdidiet pożittivi mal-Kummissjoni Ewropea biex jiġu ċċarati l-eżattezzi li ntqalu fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jippreżenta protest ġudizzjarju fil-qorti biex fi kliemu l-barranin ikunu jafu għal xi deħlin jekk jinvestu f'Malta. Kunu għafu għal xi ser tapplikaw, għax jekk ser tieħdu l-passaport ser tieħduh sal-elezzjoni li ġejja. Għax wara l-elezzjoni li ġejja, il-passaport se nirtirawha. Din it-teddida tal-Kap Nazzjonalista hija bbażata fuq il-legalità, kif diġà ddikjaraw l-esperti kostituzzjonali u legali f'pajjiżna. Iżda l-Gvern ma jridx jisma' mill-Oppożizzjoni għal Simon Busuttil hemm bżonn ta' din l-attitudni. U dal-Gvern mhux ser jgħid lilna x'inhu l-interess nazzjonali. Simon Busuttil ammetta l-ewwel darba li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jħalli 1,000 miljun euro f'pajjiżna u qal li l-problema hija se jiġri wara li jintużaw dawn il-flus. Investiment ma jiġix billi inti tagħmel skema ta' darba illi inti minna tajt ħaddaħħal biljun euro, u għadu attenti mhux biljun euro ta' jgħidu 1,000 miljun euro. Biex kulħadd jifhimhom kemm kbira s-somma. U mbagħad xejn jiġri wara li jonfqu l-1,000 miljun euro. Għalhekk skont Simon Busuttil dan il-programm huwa ħażin u l-Gvern qed jaħli l-ħin. Fil-waqt illi l-Gvern huwa iffukat fuq dal-ħela ta' ħin ta' skema ħażina. Simon Busuttil jgħid li lest jagħti ċittadinanzi iżda lil min jixraqlu biss bħal fi kliemu l-kandidata nazzjonalista Helga Allul. Waħna lesti li tingħata ċittadinanza kif ngħatat ċittadinanza lil Helga Allul għaliex jixirqilha ċittadinanza Maltija Helga Allul. Min-naħa tagħha Helga Allul f'diskors bl-Ingliż qalet li eżempju ta' xi ħadd barrani li għandu jieħu ċittadinanza Maltija. I think I am a prime example of the investment we need in Malta. And then we'll give this person a passport. And I earned my passport. And I think we need more of that. Intant id-deputat nazzjonalista Marta Sportelli qablet il-programm ta' ċittadinanza b'investiment mal-mistednin għal Tiċ. Ta' isek inti kont mistieden Tiċ, mort it-Tiċ, però ħadd miegħek grupp ta' nies. U daw in-nies la jafu lill-arus. Fil-waqt li l-kandidat nazzjonalista Jonathan Shaw qabbel il-programm ma' film fejn raġel bat lil mara tiegħu għal-lejl ma' raġel ieħor. Fil-fatt tfakkarni fil-film Celebrity ta' Robert Redford u Demi Moore Indecent Proposal. Fejn għal $1 miljun bat lil mara tiegħu għal-lejl ma' biljonarju. Tafu kif spiċċat l-istorja, hekk insejtu erġa' warawh. Il-ħadd li għadda l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa qabbel il-programm ta' ċittadinanza b'investiment mal-bejħ ta' Kamuna.